Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Irrid noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Gaetano Borġ. Illum il-Knisja eżies tagħmel il-festa ta' waħda mill-patruni tal-Ewropa, Santa Teresa Benedetta tas-Salib, jew aktar kif nafuha Edith Stein. Kienet tfajla l-ludija, intelligentissima, filosofa, li konvertiet għal kristjaniżmu. Mbagħad ikkonsagrat ruħha bħala soru u kienet waħda minn dawk ukoll li mietet waqt il-kamp tal-konċentrament f'Auschwitz. Anzi, eżattament f'Dachau. Kienet ġiet injettata bl-injezzjoni li temmitilha ħajjitha. Hekk ejjew nitolbu aħna wkoll f'waħda mill-kitbiet tagħha hija tgħid aħna ġejna meħlusa mill-mewt għaliex Kristu miet għalina minn flokna. Jew nitolbu hekk il-mulej jagħtina id-dawl li ngħixu u nifhmu x'ifisser is-salib għal ħajja tagħna, is-salib ta' Kristu. Ħafna drabi narawh sempliċement kważi xi kastik. Is-salib huwa barka. Għalhekk hija meta daħlet soru ridet li tieħu l-isem ta' Benedetta tas-Salib. Il-kelma Benedetta ġejja wkoll minn benedire, dik li hija mbierka bis-salib ta' Kristu. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' missirijietna, int wassalt lil-maltri tiegħek, Santa Teresa Benedetta tas-Salib, għall-arfien ta' ibnek imsallab u għal xeb sħiħ miegħu f'tal-mewt. Għat-talb tagħha wassal il-bnedmin kollha għall-arfien ta' Kristu bħala l-feddej, ħalli bih jaslu għad-dera tiegħu ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ħosea. Dan jgħid il-mulej: Arawni, jiena lill-arusa tiegħi naħodha fid-deżert. Lill-qalba nkellem. Hemmhekk itwieġeb bħal fi żmien Żożita, bħal fi żmien ħruġa minn ġol-art l-Eġittu. U għal dejjem narsek miegħi. Narsek miegħi fis-sewwa, fil-ħaq u fit-tieba il-ħniena. Brabta fidila jiena narsek miegħi u taraf lil-mulej. Il-kelma tal-mulej.
roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu uħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Ngħidu, uħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Isma' binti, ħares u għati widen. Insa l-ġensek u l-dar missierek, jitaxxa is-sultan biġmielek u int għaxu sidek għateħ qima. Ngħidu, uħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Kollha ġmiel bint is-sultan bil-ġawwar, milsuġ bid-deb il-biesa. Ant is-sultan jeħduha biex bejbit warajha. It-tfajliet li jingħatawla bi sħaba. Ngħidu, uħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Jittieħdu bajjat ta' ferħ u għena, jidħlu fil-palazz tas-sultan. Flok missirietek jilħqu wliedek, inti tqiegħdhom kapijiet fuq l-art kollha. Ngħidu, uħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Din ixebba bil-għaqal. Lil-mulej saba tisar. Meta ġie l-mulej daħlet miegħu għall-festa tat-tieġ. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabbola. Is-salta ta' smewwiet ixebbħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu il-għarus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlejn. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom, waqt li l-għaqlejn ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. Il-għarus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadu min-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjat, ara l-għarus uħorġu ilqgħuh. Dawk ix-xebbiet qamu il-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlejn, għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlejn u qalu, għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. Aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-għarus u dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu, Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda hu weġibhom u qal, tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela, għaliex la tafu il-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jeżjes kif rajna anke mill-qari kollu tal-liturġija. Huwa ixebbaħ lilu nnifsu mal-għarus. U aħna jew aħjar il-Knisja hija l-għarusa tiegħu. U il-mulej juri jimħabtu lejn għarustu billi jażel li joffri ħajtu. Mhijiex kelma li qala sempliċement, m'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu. Imma dak li qal wettqu.
dak li qal wetqu. Issa jiena u int li aħna għaliex din hi l-għarusa tal-Mulej hija l-Knisja. Li aħna il-maħbubin tiegħu. Kif qed inwieġeb għall-imħabba tiegħu? Ħanaqra ftit mingħajr ma nikkommentawhom, ftit sentenzi minn dak li qalilna l-Mulej dalgħodu. Aktar u aktar li qegħdin aħna f'dawn iż-żminijiet tas-sajf, żminijiet ta' vaganzi. Imma nistgħu nużaw is-sajf dawn il-jiem bħala żmien ukoll ta' namur ma' Alla. Fejn jien narbel ftit lil innifsi, inħalli l-Alla jħabbibni miegħu, nintebaħ b'imħabbtu u nipprova anke jien għax dana bħal żewġ arajjes. Iridu bil-forsi juru l-imħabba tagħhom lejn xulxin, inkella dik l-imħabba tibqa' biss flajru. U għalhekk araw xejn il-Mulej, arawni jiena lill-għarusa tiegħi poġġi jismek flok din il-kelma. Neħodha fid-deżert u lill-qalba inkellem. Anka din hija espressjoni importantissima li tgħallimna anke kif għandha tinbena ir-relazzjoni anke ta' mħabba, mhux biss bejn l-arajjes, imma anke fil-familji tagħna. Kemm drabi nippuntaw subajna, niġġudikaw il-xulxejn. L-imħabba ma tinbiniex fuq hekk, l-imħabba tinbena fil-qalb. Jiena lill-qalba inkellem. Il-Mulej jrid jiltaqa' miegħek fil-fond ta' qalbek. Iftaħ qalbek għalih. Għatih ftit ċans. Mhux ħafna drabi għandna għal kollox ħin, imbagħad għall-Mulej m'għandix ċans. Jew jekk jibqa'. Għal dejjem narsek miegħi fil-ħaq u fit-tieba. Brabta fidila jiena narsek miegħi. U taraf lill-Mulej. Din kienet eżies l-esperjenza ta' Edith Stein. Li kienet kontinwament għaċċana għal din l-imħabba ta' Alla. U tant dik l-imħabba ta' Alla, tant ħalliet il-Alla jidħol f'qalba li jej saret tixbħu. Tant saret tixbħu li mietet ta' tħajjita ej ukoll għal dak li taħajtu għalija. Ejjew nitolbu hekk il-Mulej biex jagħtina din il-qawwa. Ħalli aħna wkoll fil-ħajja tagħna ta' kuljum anke fuq din l-art nagħtu spazju lill-Alla f'ħajjitna. Ħalli jkun dan Alla wkoll jgħallimna kif għandna nħobbu u nagħtu lilna nfusna lil xulxin u aktar lilu. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Fil-festa ta' Santa Teresa, Benedetta tas-Salib, li temmet ħajjita fil-kamra tal-gas f'kamp tal-konċentrament tat-tieni gwerra dinjija, ejjew nitolbu lill-Alla il-qawwa. Ngħidu flimkien, salva lil poplu li inti fdejt b'demmek Mulej. Salva lil poplu li inti fdejt b'demmek Mulej. Ftakar Mulej, fl-offerta li għamlitlek Santa Teresa Benedetta, għall arfien ta' ibnek mill-poplu ludi u għamel li dan il-poplu jilqa il-Messija li tant jistenna. Nitolbu. Poplu ti fdejt b'demmek Mulej. Għati lil dawk li qegħdin ibatu biex bħal Santa Teresa Benedetta jarfu, jaqdu id-batijiet tagħhom mal-passjoni ta' ibnek għal fidwa tad-dinja. Nitolbu. Salva lil poplu li inti fdejt b'demmek Mulej. Iftħilna moħħna u qalbna għat-talim tal-Evanġelju biex fil-mixja tagħna lejk jiswilna ta' ġid u narfu induqu
mill-imħabba tiegħek bħal Santa Teresa Benedetta tas-Salib. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż Ommok Marija, nitolbuk mulej biex inti tbirek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li huma jikbru fl-imħabba tagħhom lejn xulxin. Għati l-għajnuna tiegħek lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Salva lill-poplu li inti fdejt demmek mulej. U Alla ta' kull żmien isma' it-talba ħerqana ta' Santa Teresa Benedetta fil-martirju tagħha biex il-bnedmin kollha jgħixu fil-paċi u fl-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bit-tieba u wettaq Missier l-offerta li qed nagħmlulek fil-festa tal-martri tiegħek Santa Teresa Benedetta tas-Salib. Int li biddilt il-ħafna sagrifiċċji tal-patt il-qadim f'sagrifiċċju wieħed u perfett li joffrilek b'demmu ibnek u li jgħix wi-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej sir qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Benedetta tas-Salib ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma hija tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu il-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti jilgħin ta' kull qdussija. Qaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll,
għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jkellmu waħda ruħet tkun fejn. Ġisem ta' Kristu.
nitolbu. U Alla ta' tiba li ma bħala għati lilna li qed nagħtu ġieħ lil Santa Teresa Benedetta, il-frott imqaddes tas-siġra tas-salib, iqawwilna qlubna biex f'dil ħajja nintrabtu b'fedeltà sħiħa ma' Kristu u hekk ikun jistħoq ilna nieklu mis-siġra tal-ħajja fil-ġenna. Bi Kristu Siedna. Nixtieq nagħmlilkom avviż importanti dwar il-velja ta' Santa Marija li sejra issir propju nhar is-Sibt fit-8 ta' filgħaxija fuq it-suntier tas-santwarju. Is-sena l-oħra ma saritx, is-sena se ssir imma b'numru limitat. In-numru tal-persuni huwa biss 400. Għalhekk min jixtieq jieħu sehem f'din il-velja huwa mitlub li jiġbor il-biljetti sa għada mill-parroċċa tiegħu f'Għawdex jew mis-Santwarju ta' Pinu. Propju dalgħodu f'dal-ħin biljetti hawnhekk ma ġbaqalna. Dalgħodu jien issa sejjer indur il-parroċċi biex min ikun baqalu xi biljett jagħtihom li u għalhekk min jixtieq jista' jħalli id-dettalji tiegħu ħdejn il-ħanut imbagħad nikkuntattjawkom jekk ikunx baqalna biljetti jew le. Barra il-biljett li tridu tippreżentaw, tridu wkoll iġibu magħkom iċ-ċertifikat tat-tilqima. Mingħajr dan iċ-ċertifikat ma tkunux tistgħu tattendu. Għal dawk li ma jilħqux biljett u jixtiequ jsegwuna, tistgħu tagħmlu dan fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju ta' Pinu, Radio Marija jew Shake Television. Minħabba il-velja il-quddiesa ta' nhar is-Sibt li ġej tas-6:30 ma hix sejra ssir. Ngħidu flimkien it-talba tal-Kwindiċina. O Marija wisq grazzjuża, inti l-Omm li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-għarusa tal-Qaddisa Trinità. Mela lilek o Marija aħna nagħtu kull foqrija sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.